l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bilan li jola l-livellu l-kwalità fis-settur turistiku se tidħol fis-seħħ is-sistema tal-Skills Pass għal ħaddiema fis-settur tal-ospitalità f'pajjiżna. Is-sistema hija maħsuba wkoll biex tattira aktar talent lokali. Ġie spjegat kif ħaddiema lokali u Ewropej li huma diġà kwalifikati jew tas-sena se jingħataw is-Skills Pass b'mod awtomatiku wara proċess ta' valutazzjoni u bekk se jiġu akkreditati. Il-ħruġ ta' dan is-Skills Pass se jsir mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Identità. Mingħajr Skills Pass imsemmi ċittadini minn pajjiżi terzi mhux se jkunu jistgħu japplikaw għas-Single Work Permit li toħroġ l-Aġenzija Identità. Fl-ewwel fażi ta' din l-inizjattiva l-ħaddiema barranin iridu jirreġistraw la darba jkollhom il-kwalifiċi meħtieġa u għarfien tal-Ingliż qabel jgħaddu għal proċess ta' verifikazzjoni. Intqal li jekk f'din il-fażi jinstab li huma m'għandhomx kollox kif suppost jew ma sottomettew xi dokumenti jistgħu jitwaqfu għal kollox milli jkomplu bl-applikazzjoni tagħhom. Wara din il-fażi l-ħaddiema jridu jpoġġu għal intervista ma' espert tas-settur u la darba jgħaddu jkunu jistgħu jaħdmu fis-settur. Se jkun hemm l-għażla wkoll li l-individwi japplikaw għal liċenzja temporanja anke għal istanzi ta' xogħol għas-sajf. Min Jannar 2025, ir-regolamenti tal-Skills Pass se japplikaw għal dawk il-persuni li diġà qegħdin f'pajjiżna li jkollhom jagħmlu dawn il-korsijiet qabel ma jiġi mġedded is-Single Work Permit. Min Jannar ta' sentejn oħra r-regolamenti ta' Skills Pass se jibdew japplikaw għal ċittadini li ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tant l-ITS se tkun qed tippubblika rapport b'rabta mal-proċessi għal aktar trasparenza. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri elenka l-bżonn ta' aktar kwalità fis-settur anke biex jitnaqqas l-abbuż mill-ħaddiema u minn min iħaddem u qal li l-ħaddiema barranin għandhom jiġu f'pajjiżna biss jekk ikunu ta' kwalità. Pajjiżna jeħtieġ kontinwament jolli l-kwalità tal-prodotti li aħna nofru. U dan jeħtieġ jagħmlu anke permezz tal-ħaddiema li joffru dak is-servizz. Sew hekk ħaddiema Maltin u sew hekk ħaddiema barranin. Fejn jidħol ħaddiema barranin qed nagħmluha ċara illi tiġi biss f'pajjiżna, il-viża toħroġ biss jekk tiġi f'pajjiżna jekk ħaddiem ta' kwalità. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo għal kif wara xhur ta' ħidma u konsultazzjoni din l-inizjattiva se titwettaq u ddiskriva din l-inizjattiva bħala waħda mill-iktar riformi importanti fis-settur turistiku. Din ir-riforma rridu naraw li kull turist kemm dak barrani u anke t-turist Malti Wawċi illi jiena nemmen li huwa l-aqwa turist illi għandna f'pajjiżna jkun qed jieħu servizz ta' kwalità. Servizz ta' kwalità minn staff li jkun qiegħed ikompli dejjem jagħmel it-training tiegħu li tant hemm bżonn u rridu nħeġġu wkoll iżjed Maltin jitlu lura fl-industrija